Papa, tiftakar meta tarbija kont xieħlew. Kulħadd kien jaqbad miegħi għax gustus. Tiftakar meta tarbija kont tassew. Kelli xari kollu nokli u gustus. Kont inġenġel xi ġonġol żgħir isni biċċallik. X'gost kont nieħu u xi pjaċir. Qalbi tħabbat tik, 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 tik. Gbirt kemm bdejt impaċċ. Mamma tin il-pappa tin il-kukka. Mamma tin iċ-ċejċa u tin it-titi. Għalix dinina ma nafx fejni u l-mama tikkuntentani. Ġoġo, għandu ċejċa ħabellita. Ġoġo, iva iċ-ċejċit u bajtu pelit. U kull ma trid ma najdlekx le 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 le. Ma najdlekx le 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 le. It-titi xbiċċa di Lajta jaqawaj fejni. Int l-lommak seġġennina. Ġoġo, din il-ħafna mqarberija. Ġoġo, ġibni xwahda dinja prikkun. Inti xitkun. Papa, tiftakar kif ma sbieħ kont ħares lejn is-sema u tgħidli immorru il-passa li tinġema. U waqt li sejjer riekeb fuq il-ħmara erħilek tot kemm tiri se tispara. Papa, tiftakar fil-passa tal-gamin inkella tas-summin warbuli għax ġejjin. X'waħda din kif beda jpexpex odu. X'waħda din bit-tir is-siġar bdew jirtodu. Fidla kif derlu lemaħ tajra kbira. Min wara ħajt ħafif immira. Bis-sewwa jew bit-newwa kien laqab l-akbar ħlewwa. Mar jiġri jiżru ċmajra biex jaħtaf dik it-tajra biex sab li dak li fuq Martin spara. Ma kienx għasfur iżda u t-tnejn il-ħmara. Tiftakar kemm briju kif bdiet iddoq il-banda. Xirfu l-irjus minn wara t-twieqi u l-bibien u għat li l-ħoss kien jiġbaħ dak tal-għanda biex tisma' sew in-nies ġiet bla waqfien. Skur xi qassis li ħal ewwel qudiesa. Jew xi żagħżugħ tabib ġie lawrejat. Forsi mari qed jifirħu l-anisa għax ġozi tagħha laħaq avukat. Tindri. Bil-katuba kurunetta u tamborli. Tindri. L-aktar banda popolari tal-Malti. Tindri. Bil-katuba kurunetta u tamborli. Tindri. L-aktar banda popolari tal-Malti. Papa.